Kif intom tfal? Illum se naqralkom storja qasira jisimha Ix-xita. Ħafna snin ilu, f'pajjiż fit-tramuntana tal-Ewropa, kien jgħix wieħed negozjant li ta' sekwiet kien ikollu jivvjaġġa minn belt tal-oħra minħabba n-negozju tiegħu. Matul dawn il-vjaġġi kien irid jgħaddi minn wied font u xejn ma kien jieħu gost meta jinqabad fix-xita. Xi dwejjaq di x-xita kien ta' sekwiet igerger ma' ħbiebu qrabatu. Mela darba waħda dan telaq mill-belt fejn kien jgħix u qabad triqtu lejn il-wied biex minn hemm jgħaddi għal belt oħra fejn kien sejjer biex jagħmel biċċa negozju. Fuqu kellu borża mimlija flus. Nispera li ma naqabadx fix-xita beda jewden u hu sejjer. Imma t-temp kien mrazzi u xejn ma kien juri li seta' jikrieħ u tagħmel ix-xita. In-negozjant beda niżel mal-wied. Meta dollu laqqa waħda beda jaqgħad kollha ħarsu l fuq u hemm jinduna li t-temp kien qed jissaħħab. Uj, hawn ġejja x-xita, ħaseb in-negozjant. U hekk kien. Ftit wara bdiet nieżla xita qliel u n-negozjant kellu jidħol jistken f'għal xkejken imma kenni li kien hemm ma' ġenb tal-wied. Meta waqfet ix-xita u t-temp raġa' bnazza, in-negozjant kompla triqtu attent li ma jiżloqx u jweġġa' għax l-art kienet kollha żlieq bl-ilma li kien niżel fi ftit ħin. Kien għoddu wasal f'nofs triqtu meta qudiemu minn wara siġra tfaċċa wieħed raġel wiċċu motti u armat. Tejni kull m'għandek, ordnalu bil-erra dak il-ħallil. In-negozjant werwer. Beża l-ħajtu u bejdu tirtot ħareġ il-borża tal-flus minn ħżiemu u tefaħħa lil dak il-ħallil. Dan qabeda u telaq jiġri kemm jiflaħ lejn il-naħa l-oħra tal-wied. Iżda hekk kien għaddej jiġri, żalaq fit-tajn u mar minn tulu. Ħabat rasu ma' ġebla u storda. Il-borża taret minn idu u n-negozjant kien pront mar jiġri u ġabara. Lil-ħallil ħadlu l-arma li kellu u beda jara jekk kienx għadu ħaj. Ftit wara l-ħallil ġif tiegħu u n-negozjant qallu: "Dabbar rasek ħabib, għandek tgħid jien dejjem ingerger kontra x-xita u kienet hi li salvat li ħajti." Il-ħallil telaq jiġri kemm jiflaħ u n-negozjant kompla fi triqtu lejn il-belt. Nsellmilkom tfal, xejn ma ngħidilkom ħudu ħsieb u għodu ġewwa.